42 sena ilu, ħajjet it-tabib Edwin Grech inbidlet għal kollox. Bintu Karin li kienet kellha biss 15-il sena, fetħet pakkett imgeżwer f'karti tal-Milied indirizzat għal missiera. Dan kien ir-rigal misħut li kkaġuna wieħed mill-akbar traċedji fl-istorja ta' din il-gżira. Għall-ħabta ta' nofsinhar iċ-ċkejkna Karin fetħet l-ittra quddiem huwa Kevin fid-dar tagħhom San Ġwan. Nofsija wara, fl-Isptar San Luqa Karin tilfet il-battalja mal-mewt, kawża tal-ħruq estensiv li ġarbet. 4 xhur qabel dan l-qtil politiku, il-professur Edwin Grech kien intalab mill-gvern biex jinżel Malta minn Londra. Dan fi żmien li pajjiżna kienet jesperjenza tilwima industrijali bejn il-gvern u l-Assoċjazzjoni Maltija għat-Tobba. Il-professur Grech kien aċċetta li jagħti s-servizz tiegħu bħala tabib pubbliku sakemm din it-tilwima tissolva. Dakinhar ukoll it-tabib Karwana irċieva pakkett identiku ta' dak li kien intbagħat fid-dar tal-familja Grech. Iżda l-bomba ma ħaditx. Minkejja li l-qtil ta' Karin Grech kien issejjaħ qatt terroristiku, sal-lum għadu mhux magħruf min kien il-moħħ warajh. Il-Qorti Kostituzzjonali kienet ittimbrat dan l-att bħala qtil politiku u ordnat li l-gvern jagħti kumpens ta' 400,000 euro lill-familja Grech. Iżda l-ebda kumpens ma kien se jissodisfa l-aċċ għall-ġustizzja ta' din il-familja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.